nitkellmu issa dwar il-5 edizzjoni tal-ping pong kampjonati tad-dinja propju kellna Maltin illi pparteċipaw fiha. Il-ping pong Parkinson's kampjonati tad-dinja u dinja xi ħaġa interessanti wkoll għal fatt illi hemm ħafna inklużjoni wkoll f'kampjonati tad-dinja bħal dawn u mhux biss għaliex Malta kienet qiegħda tirrappreżenta wkoll lil pajjiż tagħha għat-tielet darba konsekuttiva. Nilqa' lil Adrian Asa, grazzi Adrian il-qajt l-istedina u anka il-coach Katja Mifsud. Xtaqtkom naqra tispjegaw tielet edizzjoni li l-Maltin ipparteċipaw f'kampjonati tad-dinja tal-ping pong bħal dawn. Qed insemmi Parkinson's għaliex dawn huma kampjonati għal dawk l-individwi li ibatu b'din il-kondizzjoni. U aħna diġà nafu kemm intom anke bħala assoċjazzjoni qegħdin taħdmu sabiex ikun hemm inklużjoni u jkun hemm in-nies illi jbatu minn din il-kondizzjoni li jkollu wkoll iċ-ċans li jipparteċipaw. Eżattament, u għedet wieħed irid jgħid illi grazzi tal-istedina u nsellem it-telespettaturi, wieħed irid jgħid illi it-table tennis kif ukoll il-boxing jiġu prattikati hawn Malta minn nies li għandhom il-Parkinson minħabba li jgħinhom fil-kundizzjoni tagħhom. Tajjeb, issa jiena sentejn ilu fl-2022 kont qed naqra artiklu u skoprejt illi hemm World Championships. Għamilt kuntatt ma' Katja l-coach, Katja Mifsud qiegħda ħdejja hawnhekk, u bħala Alpha Table Tennis Club offrew li l-possibilità li jiena nagħmel sajf nitrenja kont trenjajt 4 xhur biex nieħu sem l-ewwel darba f'Ottubru tal-2022 ġewwa Kroazja ġewwa Pula f'dan il-kampjonat tad-dinja. U dakinhar konna ksibna medalja tad-deheb minħabba li jiena u l-partner tiegħi Marjan Vitarc minn Slovenja konna rbaħna gold medal fil-event tal-men's doubles. Sena wara Anna Tabone u jien li stardu pjena l-parteċipazzjoni ħadna sem ġewwa Wales. Din is-sena u għana wkoll medalja tal-bronz kull wieħed. Din is-sena konna 4 minn nies, konna jiena u Anna Tabone bħala players, kif ukoll Ralf Faccarino u Franz Barbara li kellna biex ngħidlek riżultati sodisfaċenti ħafna, il-numru ta' parteċipazzjoni issa qed tikber, l-età medja qed tonqos għax il-Parkinson's hija kundizzjoni neuroloġika li tolqot ukoll nies ta' età żgħira fl-età. U flimkien mal-coach Katja Mifsud u kif ukoll mal-fiżjoterapista tal-klabb Jeffrey Formosa li huwa wkoll pjeta tibi ta' nismana, morna pparteċipajna u ksibna biex ngħidlek 2 medalji tal-bronz kemm jiena u kemm Anna fis-sem it-tim kollu fil-men's doubles u fil-ladies doubles. Katja, xtaqtek titkellem dwar l-esperjenza tiegħek ukoll u anke għal fatt li kampjonati tad-dinja bħal dawn qed jagħtu ċans il-individwi differenti b'livelli differenti u nkella b'kundizzjonijiet differenti illi wkoll jipparteċipaw, mhux biss jipparteċipaw hawnhekk imma qed jikkompetu wkoll. Eżatt, hemmhekk il-Slovenja kien hemm 300 parteċipant minn 23 pajjiż differenti, ġifieri kien hemm il-Brażil u mill-Amerika sal-Ġapan u ħafna Ewropej. Kien hemm ukoll sezzjoni ta' nies li ġew hemmhekk mhux biex jikkompetu, ġifieri tant hija xi ħaġa li huma qegħdin jagħmluha għas-saħħa tal-persuna, illi kien hemm sezzjoni kien hemm attivitajiet għal min ma jridx jikkompeti. Ovvjament kien hemm il-kompetizzjoni tad-dejn, kien hemm is-singles, id-doubles, permezz tal-filmat nibdew naraw ukoll. Kien hemm il-mixed doubles ukoll. Aħna bħala klabb dis-sena bdejna kampanja anka permezz ta' fondi li ġibna mill-MCVS u l-lonċajna program għan-nies li għandhom il-Parkinson's biex jiġu jitrenjaw, ġifieri dis-sena jisna għamilna effort kbir. U għandna madwar 12 persuna li qegħdin jiġu għat-training, minn daw 12 minna tlajna l-Slovenja biex nikkompetu. Morna tajjeb, ġifieri bħala l-ewwel esperjenza għal tnejn min-nies kienet esperjenza li hemmhekk qed naraw ħafna parteċipanti. Dawn huma xeni mill-doubles qed naraw, il-mixed doubles, dak aħna hemmhekk. Adrian, xtaqtek anka titkellem għax aħna jiena naf kemm inti anka taħdem biex anka Step Up for Parkinson's biex min ibati b'kundizzjoni bħal din għandu ċans illi ikun qiegħed f'komunità
ikun qiegħed supportive ukoll. Eżattament. Ikun jista' jikkompetu. Intom taħdmu ħafna dwar dan. Eżattament. Fil-fatt inti qed semmejt bil-tennis u boxing. Eżattament. Forsi ftit nies jafu li hemm il-boxing ukoll li jista' jsir. Fil-fatt hemm servizz ta' boxing ġewwa Żurriq li huwa mingħajr ħlas. U l-trainer huwa Billy Corrito li huwa ex-heavyweight champion ta' Malta, huwa biex ngħidlek personalità magħrufa ħafna, għax il-boxing ukoll itik ċerta saħħa u jgħinek inti tħaddem diversi muskoli għaliex kif tajjeb ngħidu li l-Parkinson's wieħed mis-sintomi li tedjanti hija li tħoss xi parti minn ġismek riġida wisq. Il-każ tiegħi pereżempju meta nkun filgħodu nħoss hawnhekk riġu waqt nkun nista' niċċaqlaq. Allura l-sport jgħinek. L-sport jgħinek mhux biss fiżikament, anke mentalment u anke soċjalment. Tajjeb. Ġifieri table tennis, kemm table tennis u kemm il-boxing, u aħna bħala Step Up for Parkinson's issa nidejna wkoll kif taf tajjeb inti din is-sena t-tielet edizzjoni ta' Sport for Parkinson's. Dan huwa programm sportiv, għal importanti nagħmlu dan l-aċċenn. Aħna importanti li ninkoraġġixxu kultura sportiva mill-familja biex ngħidlek għaliex mhux bil-fors wieħed għandu kundizzjoni neuroloġika, imma anki jekk m'għandux importanti li jieħu sehem fl-isport għax l-isport dik ċerta saħħa mentali speċjalment. Jiena kont kapaċi biex ngħidlek niffaċċja din l-aħbar ħażina jew xokkanti li jien għandi l-Parkinson's kienet propju mħabba illi jiena omru żmien dejjem involt fis-sport bħal referit għall-futbol, eċetera. U nixtieq allura nsemmi illi nhar il-ħamis li ġej ħajkollna maraton televiżiva fuq 6 stazzjoni ta' televiżjoni bejn l-4 u 11 fejn il-pubbliku sportiv u l-pubbliku ġenerali. Nhar l-erba' li ġej. Le, nhar is-sibt li ġej. Fis-26 ta' Ottubru bejn l-4 ta' nofsinhar u 11 ta' bil-lejl fejn il-pubbliku sportiv speċjalment u anke l-pubbliku Malti huwa imħeġġeġ biex jgħinna bil-kontribuzzjoni tiegħu għaliex kull qatra tot u b'dik l-għajnuna finanzjarja aħna nkunu nistgħu nkomplu noffru servizzi kemm bxejn fil-komunità kif ukoll bi prezzijiet sussidjati ta' speċjalisti li aħna noperaw mill-ċentru terapeutiku tal-Parkinson ġewwa Naxxa li ftaħna aħna bħala organizzazzjoni. Katja, bħala coach anka tara il-kondizzjonijiet ta' Parkinson's differenti għaliex wara kollox il-livell ta' kif wieħed forsi jiġi affettwat mill-Parkinson's mhux bħal forsi persuna oħra li tkun forsi iktar il-livell tkun ogħla. Il-mod ta' kif ta' taħriġ ukoll tagħkom, x'inhuma l-affarijiet li forsi tittoqgħod attenta minnhom inti? Kull persuna għandha affarijiet li jaffettwaw għal differenti, min jaffettwaw mod u min jaffettwaw mod ieħor. Ġifieri aħna dejjem fil-klabb dejjem nadattaw il-taħriġ skont il-persuna u pereżempju jekk naraw li għandek bżonn xi ħaġa partikolari nagħmlu eżerċizzji apposta għal dik il-ħaġa. In ġenerali imma nippruvaw indaħlu dejjem eżerċizzji ta' bilanċ, ta' coordination, illi kulħadd irrelevanti li ma sintomi għandek u li ma leġ, ġifieri daw jgħinu l-kulħadd, ġifieri bilanċ, coordination, strength training, ġifieri daw dejjem indaħluhom f'kull session. Issa wkoll ħandaħlu anka hemm riċerka li juri li l-juggling huwa tajjeb għan-nies biex bil-Parkinson's għax huma jikkoordinaw il-hand to eye hand-eye coordination. Edin nġibu l-apparat, insomma, biex nkun nistgħu nagħmlu anke hekk. Adrian, minn meta bdejtu taħdmu u tenfasizzaw ukoll l-importanza tal-isport fil-ħajja ta' daw in-nies, anke bejn nisa u irġiel, tħoss li anke forsi fiżikament u anke mentalment li żewġ ġeneri tolqothom differenti, anke l-mod ta' kif jaħarsu lejn il-kondizzjoni? Jien nista' ngħid li l-irġiel normalment isibu aktar diffiċli biex jaċċettaw il-kondizzjoni. Speċjalment min mill-esperjenza personali min ikun omru żmien sportiv. Tajjeb inti tħoss diffiċli biex taċċetta. Jekk indawru l-paġna naraw in-nisa, in-nisa fil-klabb tagħna speċjalment issib nisa li qatt ma jkunu marru ġorġim, qatt ma trenjaw u sabu it-table tennis innamraw miegħu biex ngħidlek għaliex bdew jilagħbu l-ewwel darba, tajjeb, inti tilab għal gost tal-ewwel
u tilab ukoll biex ħossok aħjar kif qed ngħidu fiżikament u mentalment. Illum il-ġurnata naħseb l-entużjażmu li juru n-nisa, speċjalment dawn nisa tad-dar u li għandhom ċerta età, nitkellmu fuq nisa ta' 65 sena pereżempju, tajjeb, huwa xi ħaġa huwa ta' eżempju mhux biex tal-irġiel imma għall-popolazzjoni kollha. U l-isport u min qed jagħmlu minn kemm ilkom anke tippromovu dawn l-attivitajiet, dawn l-events, dawn il-kampjonati tad-dinja li xhur wara xhur narawkom anke tipparteċipaw. Qiegħed jiżdied il-konkurrenza ta' Hija żgur li qed tiżdied għax fil-fatt kont waħdi sentejn ilu, illum qegħdin 12 persuna niltaqgħu darbtejn f'ġimgħa u l-Alfa Table Tennis Club il-Mosta huwa l-uniku klabb li biex ngħidlek qed jagħti l-opportunità jinkoraġġixxi lil nies bħalna mhux bil-fors bil-Parkinson's, kwalinkwe kundizzjoni oħra li hija forsi s-soċjetà tgħidilha mhux normali. Tifhem fil-verità mhux għax ma tkunx normali imma jkollok ċerta limitazzjonijiet forsi. U ġifieri Alfa Table Tennis Club minn hekk sibna letteralment familja, nilagħbu anke kontra persuni li m'għandhom l-ebda diżabilità. Fil-każ tiegħi u hemm xi wħud oħrajn meta kienet torganizza ranking tournament jew open tournaments aħna nipparteċipaw, nilagħbu iktar nitilfu milli nirbħu, ma l-importanti nieħdu pjaċir. Mhux hekk. Katja, x'inhuma l-ostakli forsi li anke meta tiġi biex torganizza, forsi affarijiet li tiltaqa' magħhom? Ostakli differenti li ifixkluk milli forsi torganizza? Ostakli as such, fi sens pereżempju li kif semma qegħdin qabel li persuna diffiċli biex joħroġ mid-dar biex jgħid li għandu kondizzjoni biex jagħmel sforz. Ġifieri aħna nippruvaw nikkoraġġixxu ħafna. Dak li ostakli li nista' naħseb fihom bħalissa ġifieri aħna dejjem anke pereżempju ngħidu jekk ma tiġ tajt li għandek il-Parkinson's jekk trid inżommuha konfidenzjali, xorta jien mhux ħanoqgħod ngħid il kulħadd isma' tali ngħidu welcome ejja speċita u jidħol fil-grupp. Imma tħoss li ma naraħħix bħala li forsi hija tabu bħal kif kienet forsi qabel fil-passat. Innan tiegħi imma aktar personalment inħoss. Illum il-bniedem qed joħroġ ħafna iktar open. Kif qed l-ewwel xorta jiena nara li l-irġiel speċjalment minħabba ċerta pride, imma mhux b'sens dispreġġattiv qed ngħidha. Jiena personali dom 3 snin sakemm jien aċċettajta bdejt nitkellem fuqha u għamilt konferenza stampa ma l-iskop tiegħi mhux biex nippromovi lil nnifsi, l-iskop tiegħi kien irid nippromovi kemm importanti l-isport fil-ħajja tal-persuna. Tajjeb speċjalment b'xi ħadd bħali għandu din il-kundizzjoni. Katja anke ejden biex nkunu nistgħu nagħlqu x'għandkom preparat forsi xi kompetizzjonijiet li għandkom ġejjin, forsi xi attivitajiet apparti nhar is-sibt biex inħeġġeġ ukoll in-nies. Meta konna hemmhekk l-Slovenja tkellimna mal-organizers u għandna ħsieb li forsi s-sena dieħla l-kompetizzjoni nġibuha Malta. Malta hemm ġifieri dak ħassa ħanibdew naħdmu fuqha. Apparti minn hekk ovvjament il-programm ta' training ħajbqa' għaddej u qegħdin naraw anke forsi xi kompetizzjoni oħrajn matul is-sena li tistgħu tattendu għalihom. U min qiegħed jarana kull meta titrenjaw, fejn titrenjaw eżatt kif jistgħu jagħmlu kuntatt magħkom. Mela aħna nitrenjaw hemm session il-ħamis filgħodu u hemm session is-sibt wara nofsinhar. Jistgħu jikkuntattjawna minn fuq il-website tagħna alphatitk.org. Jistgħu jagħmlu kuntatt magħkom permezz tal-mezzi soċjali. Telephone number hemm l-emails kollox. Anke fuq Facebook qegħdin Alpha Table Tennis Club. Min jixtieq jagħmel kuntatt miegħi personali għal kemm għal Step Up for Parkinson's, kemm għal table tennis, kemm għal boxing. Il-numru tat telefon tiegħi huwa 99499469 Jista' jagħmel kuntatt dirett miegħek għal żewġ sports, tħoss li jistgħu jiżdiedu dawk l-isports fil-futur? Iva, hemm sport pereżempju, speċjalment tkun għandek iżgħar feta jkollok iktar nifs, racket sports bħal huma squash. Badminton. Tennis u badminton huma tajbin ħafna. Tajjeb. Inkoraġixxi għaliex aħna irridu nkunu pożittivi, meta tieħu l-aħbar li għandek il-Parkinson's, mhux ħaġa sabiħa ħaddu biex taċċetta. Mhux hekk imma. Però inti għandek għażla fil-ħajja. Finalment grazzi għalikom li qegħdin tħeġġu n-nies u bil-kondizzjoni li għandkom. U propju it-tema ta' nhar is-sibt hija ħajja aħjar. Nhar is-sibt ħajkun hemm stejjer umani
mhux stejjer li ġaluk tibki, titnikket, imma stejjer fejn ħatammija tiġi ispirat u tara persuni bil-Parkinson's hawn Malta x'għamlu biex ħassewhom aħjar. U bħalma għamlu l-Passuma l-istess jista' jagħmel dak li kien qed jarana fuq televiżjoni. Televiżjoni nhar is-sibt li ġej ħajja aħjar minn xinatli minn nofs mill-erba' sa 11 ta' billejl. Sa 11 ta' billejl fuq diversi stazzjonijiet. Fuq kollha. Fuq kollha. Fuq il-net, fuq il-One, fuq UTV, Smash TV, F-Living u Shake TV wkoll. U min jixtieq ukoll jiġi hemmhekk jagħti donazzjoni tiegħu personali hemmhekk minn fuq bit-telefon jista' trasmissjoni diretta ħad tkun imxandra bil-Kirkara mill-kumpless ta' Studio 7 Victory Street bil-Kirkara. Grazzi ħafna minn qalbi Adrian Asa u anka Katja Mifsud bħala coach tal-li ġejtu hawnhekk tkellimtu dwar l-esperjenza tagħkom fil-kampjonati tad-dinja il-Ping Pong Parkinson's l-edizzjoni numru 5 imma grazzi wkoll li tkellimtu dwar ix-xogħol li tagħmlu. Ix-xogħol li bla dubju se tkunu qegħdin tispiraw ukoll ħafna nies li qegħdin hemm barra u qegħdin isegwu dan il-programm.